Meta kien qed jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-Malta Dockers Union, il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar trasport u infrastruttura Tony Bezzina qal li kemm mill-Gvern kif ukoll mill-Oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista segwa b'interess u mill-qrib il-progress, il-problemi u l-isfidi li kellhom il-ħaddiema tax-xatt. Dan ukoll fir-rigward tal-kompetittività ħarxa minn portijiet oħra minn madwar il-Mediterran. F'dinja li qed tinbidel ma' kull ġurnata li tgħaddi, l-isfidi għal ħaddiema tax-xatt qegħdin dejjem jiżdiedu u jinbidlu. Il-Partit Nazzjonalista iżda għandu fiduċja sħiħa fil-ħiliet ta' dawn il-ħaddiema u tal-Malta Dockers Union li tmexxihom. Tony Bezzina qal li għalkemm il-Malta Dockers Union hija union żagħżugħa, diġà għandha storja ta' suċċess u f'perjodu ta' 12-il sena għamlet avvanzi kbar. Dan seħħ kemm fl-operat tagħha bid-diversi ftehimiet li rnexxielha tagħmel u kif ukoll fix-xena internazzjonali. Tony Bezzina qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiltaqa' u jiddiskuti flimkien mal-ħaddiema tax-xatt u rappreżentanti tagħhom biex flimkien jiġu identifikati l-aħjar toroq li waslu sabiex il-ħaddiema tax-xatt mhux biss iżommu xogħolhom iżda biex itejbu l-għajxin tagħhom ukoll. Dan għaliex il-ħaddiema tax-xatt huma kontributuri ewlenin tal-ekonomija ta' pajjiżna u għalhekk huwa dmir tal-politiċi li jaraw li jibqgħu jibbenefikaw mill-opportunitajiet li qed jinħolqu f'pajjiżna kemm fil-preżent kif ukoll fil-futur.